Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu, Ian Burch, qed jikompli jirrappreżenta lil Malta fatt ta' impenji internazzjonali ta' livell għoli matul l-ewwel jiem ta' 80 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda sabiex Malta ttenni l-impenn tagħha li tkompli tmexxi l quddiem il-paċi, l-ugwaljanza u l-kooperazzjoni multilaterali. Fil-kwartieri ġenerali tal-Ġnus Magħquda, id-Deputat Prim Ministru Burch ingħaqad ma' mexxejja oħra biex jiffirma d-dikjarazzjoni għal protezzjoni tal-ħaddiema tal-għajnuna umanitarja f'isem Malta. Din id-dikjarazzjoni ta' tiġieħ lil ħaddiema umanitarji li tilfu ħajjithom f'żoni ta' konflitt madwar id-dinja, filwaqt li tistieden biex jissaħħu l-miżuri ta' protezzjoni għal dawn l-istess ħaddiema. Din l-inizjattiva tibni fuq ix-xogħol ta' Malta matul it-terminu tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fl-2023 u l-2024 blan li tissaħħaħ il-protezzjoni tal-persuni ċivili u li jiġu mħarsa l-liġijiet internazzjonali dwar l-għajnuna umanitarja. Id-Deputat Prim Ministru Burch ipparteċipa wkoll fil-laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea li ffukat fuq sfidi reġjonali u globali urġenti. L-impenji ta' Malta fl-Unga se jkomplu fil-jiem li ġejjin.